fej ma naqblux jinawent hija li jien naħseb kważi il-Kristu naraħ validu anka jekk ma qamx mill-mewt. Jiġifieri jiena nara li Kristu huwa validu mhux għan narrattiva personali ta' John Mallija li meta ħajmut ħajkun hemm xi ħajja oħra, iżda naraħ validu għall-istorja tal-bniedem across centuries and centuries and centuries. Jiġifieri, meta nisimgħu stejjer bħal ta' Samaritan tajjeb, per eżempju. Hemmhekk qed nitkellmu hemmhekk il-fenomenu ta' li dak iż-żmien kien ġdid li inti anka minn uladu tiegħek minn il-kultura tiegħek ġalitek tipperċepixxi li huwa kontrik ħatara kif ħatejnu. It's a beautiful story that we should all internalize u nippruvaw ngħixuha. Il-fatt li ta' il-maħfra li wera dak li qed ngħidu huwa iben Alla lill-prostituta, lill-kriminali. Biex dawn huma affarijiet importanti u sbieħ u naħseb li huma affarijiet li fil-verità kemm jiena u kemm inti verament inħadnu u vera nixtiequ naraw iktar fis-soċjetà. U jiena naħseb li l-istorja ta' Ġesu Kristu anka lil-len mill-parti tal-qawmien mill-mewt lilna tallimna biex daw il-valuri inħadnuhom. Issa inti l-ewwel għadt xi ħaġa li naqbel sa ċertu punt miegħek min irid li titfilu l-switch tal-ħajja. Jien żgur li le, sewwa. U f'dik il-biża, f'dak it-terrur li dak kollu li jien qed nibni, li mħabba kollha li għandi għall-mara, għat-tfal tiegħi, għall-affarijiet li nagħmel, għall-familja li nos, f'ħabta u sabta x'għad jitfili l-switch u qisu m'eżista xejn. Dak kollu li lili għarrafni jien min jien ma jibqax. Tiskatta t-tama li jisma' imma kif jintefa l-switch jixal ieħor. U l-aktar li kontemplajta dil-possibilità kien hemm perjodu insomma kelli tfajla li kellha missiera. Ċittament kien mastru daxxa wkoll bħal Giuseppe. Kont qrib ħafna tiegħu kien raġel sew ħafna, ma kontx qrib imma kien raġel sew, kont inħobbu ħafna. U meta talaqna, u niftakarni qiegħed hemm fil-Knisja, u naħdem biex ta' once miegħu kont niġġieled ħafna mal-idea li isma' bro, l-ammutu daqshekk ta' imma x'immiet bdejt ngħid le forsi għandu raġun il-vik forsi nerġa' niltaqa' miegħu. Imma ma nafx fiċ-ċert li ħan niltaqa' miegħu, m'għandix dik il-konvenzjoni, m'għandix evidenza. Issa jiena il-mulej Alla ħalaqni li l-John Malija ħalqu allura iktar suspettus minn Father Aaron. Takka, jekk inti għandek raġunu jien għale, jien ikkastigat, fejt ħallini li dil-ħaġa li jien m'għandix il-fakultà li ngħid isma' tinkwitax, immut, u mbagħad hemm ħajjanzi jisbaħ minna isna xi festin fej ħankunu mal-anġli. Qoddim ir-realtà tal-mewt. Jiena bħala bniedem uman meta mitmissieri għall-argument mela kien xokk. Xiġifieri da jiena mhux se nkellmu iktar, mhux se naraħ iktar, ma sax inċempillu, ma nistax niftaħ qalbi miegħu. Ġifiri dan, missi, kik m'għandix il-fidi jena, niqafem. Tiqafem Li da spiċċa.
Li da palmetin, li da spiċċa, issa sek full stop. Imma ħafna mill-idejat ta' missierek, ħafna mill-preġi ta' missierek, ma jiexux ukoll fik anka DNA ta' missierek. Ija, anka uħti, missieri għatandu kilwatija u ħajja foħti għax ta' kilwa. Imma jiena naf li missieri nittama għax jien nitlob għalih. U anka jiena nofri s-sagrifiċu tal-qoddisa għalih. Li jew qiegħed jew ħajjasal f'din is-saltna ta'